Poġġi, Don Grejbel. Grazzi. Sanġibu rektu xrob. Ara s-seri xrob. Nirringrazzjak għadni kif ħadd kafe qabel ġejt. Xejn? Ma trid xejn? Għax minn għandna? Isma, aħna u ġew aħna m'għandniex Mart. Inti taf tajjeb li m'għandniex Mart. Inkwiet Iva, inkwiet għandna, imma Mart m'għandniex. Sejjer brasek, jiena ma kontx qed ngħid għalhekk, għax ħadni kif ħadd, imma biex nikkuntentak mela nieħu kafe. U xi kaka milli tagħmel il-mara ma tieħux ukoll? Mela ma nieħux. Ħalli mur inġibek Don Grejbel. Naħseb li taf għalfejn batna għalik, Don Grejbel. Naħseb illi naf Iva. Taf li Susanna waslet biex twellet u x'tassew. Żgur li taf. Sewa qed ngħid? Kif Iva, ekku, naf illi waslet biex twellet. U inti taf fejn qiegħda tgħix Susanna? Iva, naf. Mela mhux bħalhom hawn missiera? Aħna ma nafux. B'dana kollu, minn issa nistaqsik fejn qiegħda toħod, ftit importani, ma rridx inkun naf. Għamlet tajjeb li tbedet minn hawn. Int ħatħsib li s-sibila saqaf għal fuq rasa, mhux hekk? Ekku, ħassejt li kient mirtijaj illi nejn fejn ikun hemm bżonn. Kien dmirek, tajt int. Ekku, kien dmiri. U naħseb li inti hekk missek tajt ukoll. Ma jidillix li tfajla tqila għandha titħalla tiġri barra bla saqaf fuq rasa, la tajjeb għalihom u lanqas għat-tarbija tagħha. Grazzi Don Grejbel. Grazzi Don Grejbel. Kien daħal xejn tfamma jasek, xara toqqa kollox. Naħseb li l-mara tiegħek ma kienet qed tajt xejn ħażin. Dak naraħ jien Don Grejbel. Ixrob il-kafè. Se tibqa' bil-wieqfa hekk isak statwa poġġi jien. Min tista' tieħu kaka Don Grejbel. Nieħu, mela ma nieħux. Konna qegħdin nitkellmu fuq Susanna. Kont isserraħ rasek int kieku kont taf illi bintek qiegħda tiġġerra barra bla saqaf fuq rasa. Minix ngħid il-kontrarju. Imma l-ħażin jibqa' ħażin. Qatt mhu ħażin li turi l-imħabba. Lanqas ma tifla li tbedet mit-triq it-tajba? Lanqas. Anzi bħala qasis dan huwa wieħed mid-dmerijiet tiegħi illi nejn fejn nista' lil kull min ikollu bżonn. Hekk taħseb int? Hekk naħseb jien. U hekk. U hekk għandek taħseb int ukoll mal-lanqas bħala missier. Se tgħallimni inti x'għandix naħseb bħala missier u kif għandi nġib ruħi imbagħad int li m'intix missier? Missier minix sarraħ rasek. U m'għandix ħsib li xi darba nsir. Id-deċiżjoni li ħadd meta sirt qassis niftakarha sewwa. Nafha sewwa. U beħseb ninżomma minix se ninsiha żgur. Le, ma nsejtiex? Le, ma nsejtiex. U minix beħsib li ninsiha, jiġri x'jiġri. Xi trid tgħid biha din? Xejn. Aktar milli għadlek. U dimek għandek assis. Ġifieri għandek bniedem illi lest li jgħin lil ħaddieħor. Mela issa, għajn lilna wkoll, lili u l-Marti. Li sibna ruħna f'din is-sitwazzjoni li ma konniex nistennewha u laqqax taqnija. Sitwazzjoni li lilna ma tixirqilniex. Mela le, ngħidku bil-qalb kollha. Jien u Marti nixtiequ li jumejn qabel ma Susanna tkun waslet biex twellet. Tiġi u twellet hawn. Wara, tibqa' tgħix magħna, dak kollox. Naf li tisma' minnek. Ejdilha f'ismi u f'isem Marti wkoll. Li nixtiequha tiġi hawn. U aħna nieħdu ħseb kollox, f'dak kollu li jkun hemm bżonn. Għandek għalfejn tnewwa issa, se nġibha mhux dak li rrid int. Ħares lejja kif tagħmel tnewwaħ biss ma tafx tagħmel ħaġa oħra. Kultant il-ferħ jaqbiżlek dema wkoll. Insomma, għajdilha li aħna lesti li nilqgħu. Li se jkun hawn il-qabla u dak kollu li teħtieġ. Kull m'għandek tagħmel, twassal hawn Don Grejbel. Nikrulek karrozzin spejjeż tagħna, ngħidlu jiġi għalik wara l-bieb. Mur għalija u ġejba. Nifhem li t-tarbija sa titgħammet meta titwielet u x'hekk. Ta' żgur li titgħammet, l-istess kif tagħmedna aħna l-kol, Don Grejbel. Aħna, ir-regoli dejjem segwejnihom. U min se jagħmilha? Mhux int il-kappirran tar-raħal. Tagħmedha int, ħaġa naturali, mhux hekk? Jammida min irid, basta li titgħammet. Le tagħmedha int bil-ħaq kollu. Ftemna?
Kollu sew. Grazzi tal-li ġej Don Grejbel. Grazzi Don Grejbel. Għada nibatulek il-karozzi. X'inti tgħid mara? Jumejn qabel ma twellet għandha tiġi, mhux hekk tkellimna. Mela għal nhar il-ħamis Don Grejbel. Nhar il-ħamis fit-tlieta. Iva, ma ngħid jien. Kollu sew. Nhar il-ħamis fit-tlieta. Saħħa likom. Grazzi Don Grejbel. Saħħit Don Grejbel. Allora t-tagħġan għala xinkwiġan. Għadda, kważi ħakkejt miegħu, sellimtu wkoll. Isu ma kelmu ħadd, ma għaddejja, isu wieħed jitkellem waħdu. U rajtu ħireġ minn għandhom għad? Minn għand u Missier Susanna ħireġ. Naqta rasa taħt mannata. Min trajtu bajnek stess li ħireġ minn għandhom ġaf. Ma rajtux imma minn hemm ħireġ. Tajba l-umija ta' emmenti kif trittajt li ħareġ minn għandhom, meta ma rajtomx ħerġin minn għandhom. Don Grejbel, għal xiex jidħol għand in-nies. Mhux biex isewwa xi biċċankwiet. U min għandu jitbit bħalissa u berraħal, Imma ma trix kun għaref biex tifhem għalfejn marret fejn ma jafa ħadd. Biex teħles mixkil li kellha. Immin taf jew ma tafx. Rajta x'imkien? Ma rajtam kien le. U meddara laqqas Don Grejbel m'għandu jarsa eżiet lejn dak il-ħaġa. Għax ikun tkun tarari ma fuq il-karozzi xi tajtek. Mhux buni di. Għaliex Don Grejbel kien ħiereġ minn għand u Missier Susanna. Mhux buni. Ma tafux hu. Mela ħanejdilkom jien. Għax għandhom ninkwiet. U Don Grejbel. Raġan hija jekk se tgħid xi ħaġa fuq Don Grejbel aħjar tieqaf. Jekk ma tirrispettax bħala bniedem, ma nilqas irrispetta l-libsa li jilbes. Mela jiena għad xi ħaġa kontra Don Grejbel. Int qatt ma tgħid xejn ġan. Ara, ħanaqtawa. Jiena ma rrid il-ħadd jiġi jgħid kontra Don Grejbel fil-ħanut tiegħi u kontra ħadd. Min irid jgħid xi ħaġa fuq in-nies immur jgħidha x'imkien ieħor, m'għandux għalfejn jersaq lejn ħanuti. Dan ifisser ma tidniex aktar ġewli li Batist. La, ġan, fimtu ħażin, Għajdu, għajdu. Ma skon li fimtu ħazin mela Batista tiħles minn qabib bħalek minn ħanutu. Jekk it-trid titkaċċini minn ħanut, ejdi xaraw tontli li Batista. Jien qed biss li ma rridx nisma' kliem fuq Don Grejbel hawn ġew. Daqshekk. Daqsek, dak kull ma qal arara naqtawa Batist. Ferra li bit il-kulħadd. Kulħalla sija. Malek, laqwa minn namel ta' Batist. Ħallas Pietru, jibajt Ferra, Is-saħħa tiegħek din Piet. Sekku, tistikeċċi qabib bħalek minn ħanutu. Is-saħħa tiegħek Piet din. Stendekaw, senju. Iva, stennini, minix sandu. Dom kem trid. Poċi. Grazzi. Grazzi Arturo. Nittama li tinsab tajjeb u aħjar mill-aħħar darba li tajna. Naturalment, ċirkostanzi kienu diffiċli l-aħħar darba. Skont kemm hu possibbli li tkun aħjar. Il-proċess tal-ħajja huwa wieħed u l-istess għal kulħadd. Skont kulħadd ma ta' jmissu. Naf,
Naċċetta kull ma jiġri. Naf li l-mewt illum jew għada tittasal fuq kulħadd. Il-mewt ikera. U l-vojt li tħalli warajha u aktar. Tiddar kbira wisq. U l-vojt issa jinħass aktar. Alla jagħti s-saħħa u l-għajnuna lil kulħadd, Arturo. Skont kulħadd kemm ikollu bżonn. Kollox ifakkarni fil-passat li mhux tiegħi. Il-preżent ma nista' nsibhom kien. Ommi ħallit kollox kif ħalla missier qabel ma miet. Iż-żmien donnu waqaf. Anke li waqaf. Inħossni bħal dak l-eremita fid-deżert. Nistenna dan l-ispazju goff jiblani. Jien bnedem ħajf f'dar tal-mejtin. Insomma, din id-dar hija kbira wisq biex ngħix fiha waħdi. Insomma, din kienet sitwazzjoni li kont nistennija bħal ma jistennija kulħadd li hu bħali. Arturo, għal kull żmien diffiċli ta' ħajjitna, Alla jagħtina saħħa ġdida. It-tama fiha. Waħdek li tgħix waħdek ikkera. Imbagħad is-solitudni f'dar mimli affarijiet hija wisq aktar kera. Jena nista' nifhmek għaliex jiena wkoll ngħix waħdi. Kieku rrid stajt mnejt familja wkoll. Imma jiena tajt kelma lil Alla u rrid inżomma. Is-solitudni tiegħi jiena żilta jien għalija. Biss inti tista' tibdel jekk trid. Fil-fatt naħseb li wasalt biex naħsel. Għandi l-età tiegħi. Problemi ta' flus m'għandix, dar fejn noqgħod għandi wkoll wisq aktar milli neħtieġ. Fil-fatt, l-għażla tiegħi għamilta. Nifraħlek minn qalbi tas-sew Arturo. Imma ħallina minn dan kollu. X'ġabek l-hawn Dun Grejbel? Ma tistax timmaġina. Susanna. Kif inhi? Hawn qiegħda. Mela sewwa smajt, Dun Grejbel. Kif int? Int kif int? Poġġi bil-qeda Susanna. Jien tajba ħafna. Allura x'ġabek la? Tistax tobsod. Għandi aħbar tajba għalik. Aħbar tajba. Sa fl-aħħar. Omma kummissierek jidrilhom li issa wasal il-waqt li inti tmur lura għandhom u twellet hemm. Tiftakar, kont kellimtek fuq hekk u inti wetni li meta jasal il-waqt terġa' tmur lura. Omma kummissierek Susanna. Anzi, missierek jidher illi m'għadux jiebes kif kien. Fil-fatt jien għalhekk ġejt hawn. Ġejt bil-karozzina għalik. Kemm naddu sad-dar iġġib xi ħwejjeġ li jkollok bżonn u nistgħu immorru. U temmen dak li qarulek? Insejt li la rridu lili u naqqas it-tarbija. Ma nemminx li jistgħu jinbidlu daqshekk malajr. L-aktar missieri. Dak bniedem li ma jiċċaqlaq b'xejn. Nieħdu kollox pass pass, Susanna. Huma rridu klura għandhom. U jridu klura għandhom bħala hom. Titlaq? Jaqgħu tibża li mhux se jkollok min jieħodlok seb id-dar Arturo. Dun Grejbel. Jiena u Susanna iddeċidejna li niżżewġu. Tiżżewġu? ċert li minnkom se tagħmlu dan il-pass minħabba l-qagħda li sibtu ruħkom fiha. ċerti. Tajjeb. Mela jiena nifirħilkom. Min qalbi nifirħilkom u nitlob l-Alla likom minn issa l-qudiem. Jalla tibqgħu ħenjin għal dejjem. Mhux aħjar ma nħallux li tal-karozzin jistenna. M'għandux ma terġa' tarani. Susanna, jekk ikollok bżonn xi ħaġa. Jew ħossib Dun Grejbel. Imxi mmorru Dun Grejbel.
Kuċċer, naqqas l-uftit ta' xamu iskossi. ħalli fidejja sinjur. Kemm int maġġel illum. Kemm inkwiet blaqat ma stennejtu. Kollox wasal biex jgħaddi. Ma ddumx wa tkun ferħana biex din Susanna. Il-ħajja ma tagħti xejn għal xejn. U din il-batija hija l-prezz li inti titħallas għal ferħ li ġej. Setta titarbija l-dinja. Tassew għandek għax tkun ħinja u kburija. Lek taħseb dun Grejbel. Qalbi teħbirni li għandi xejn kwit ġdid ġej fuqi. Il-qatla bniedem mhix ħażina dan skemm tidħel. U lanqas mhijiem sa dejjem l-istess. U situazzjoni tbiddilna. Xi darba qatt biddilna l-aħjar. Qalbi bniedem tixxejjer minna għall-oħra. Hekk bħal dik il-werra. Ara ħares lejha. Dejjem tixxejjer sakemm issib posta. Tibżax tibdawa fil-bniedem. Kull bniedem hemm ftit tat-tajjeb u f'xi wħud hemm ħafna tajjeb ukoll. Intraġen tħajjeb wis dun Grejbel. U għax intajjeb taħseb li d-dinja kollha hija bħalek. Naqas kieku trid inti, ma tafx taħseb kutija. Sa fejn tallimtien, id-dinja mhijiex bħalek. Ejja torqoġ dal-waqt wasalna. Għodna wasalna senjur ħanaqbdu tarf il-raħal. Kemm sajdu ma jiġu? Ara kemm ilu l-tela dun Grejbel? Inti seddum diela u jirġa, issa meta jaslu. Jek ma reġax bdejla? Sekk ma jkun ġara xejn. Laqwa li aħna nkunu għamilna d-dmir tagħna u n-nies ma jkunux jistgħu jgħidu li aħna abbandunajnija. Għandu kun inta lek xorta waħda tiġu ma tiġix. Issa tirringrazzjana tal-li ħsana nerġgħu nilqgħuha f'darna. Iva riġa sejra tittawal, ma għandek sabar. Ħalli nittawwal. M'hemmx għalfejn dun Grejbel. Ma naħsibx li llum tfadal xi ħadd li ma jafix l-istorja tiegħi. M'għandix naħbieli. Mawx għalik Susanna. Dan ifisser li wieħed mill-ostakoli tiegħek ġa għelibtu. Jien iżgħar minnek ħafna, issa. Imma inti tara kulħadd bil-lenti tiegħek. U tqis bqiesek. Nerġa' ngħidlek. Nixtieq li kulħadd kien bħalek. U kieku kulħadd kien bħali, taħseb li d-dinja sa ssir ġenna tal-art? Iva, hekk naħseb. Kieku kulħadd jħobb lil kulħadd u ħadd ma jitħaq ħadd. Kieku korrelazzjoni se jmexxi. Dik il-ġenna tal-art Susanna darba biss kienet teżisti. Diħlejn ir-raħal senjur il fiħan iġbed. Żomm fuq il-lemin u balli naslu fil-misraħ ngħidlek jien il-fejn tiġbed. Ħalli fidejja senjur. Ejja sabiħ, int mhux bħalek. Indu ngħid kemm iħobbu ż-żiemel li nsitu. Ikellmu ismu qed ikellim ħabib antik u jifhmu mill-ewwel. Kull kelma li jgħidek maċċiel iż-żiemel jifhimha. Kull żiemel jieħudha bħala obbligu li jrid jobdi. Kieku l-bniedem jitgħallem imqaħar miż-żiemel, għal ftit xahar tiben u ilma, iż-żiemel jagħti qalbu u mħabbtu lil sidu. Il-bniedem jippretendi aktar minn hekk Susanna. U jagħti lura wisq inqas. Kull ma trid tagħmel issa dur mal-lemin u wilwi mal-ewwel triq li ssib max-xelluk. Daqt nkunu hemm senjur. Ejja sabiħ, int mhux bħalek. Meta tinqalalhom xi ħaġa biex damu daqshekk.
Taf kif marradni zaħirek? Ivan tafa bil-qedem. U meta jaslu jkunu għaw. U ħaġa oħra. Isli ma li tasal tidħol mill-ewwel ġewwa. Marriċ nara xenati hemm barra. Biżżejjed daħħaqna b'nisbejna ma nkomplux indaħħuhom. Hemm xi partita nies barra wkoll. U l-hemm ħadd laqqas ruħ ma tidher. Tal-anqas, ġietna waħda żewġ. Ħajja talla waslu. Oqgħod bil-qeda fejn jien, meta jaslu jkunu waslu. Għalfej qed idoqdan biex joħroġ in-nies kollha ta' triq. Ħammur neħles minnu. Bil-mod, Susanna, taġġilx. Trejdu għajnuna? M'hemmx għalfejn. Awħa, tħallas. U xek ftemna. Grazzja tagħna, sa fl-aħħar wasalna. Mela se tibqa' bil-wieqa. Poġġu, poġġu. Wara għamilu mala kafè l-Don Gravy. Poġġi, Susan. Mela se tibqa' wieq. Wara għamilu kafè l-Don Gravy. Le, ringrazzjak, mhux is-soltu li bħalissa. Aħna nirringrazzjaw ta' dak kollu li għamilt magħna Don Gravy. Minn il-qalb ma nirringrazzjaw. Dak kollu li nagħmlu xmutani. Alla Mela la ma trix tieħu kafè Don Gravy. Ma nżommuk xakar. Jekk ikolkom bżonni, tafu fejn isimgħu. Saħħa likom. Mor iftaħlu l-bieb il-Don Gravy. Dominus vobiscum. Cum spiritu tuo. Pater et Filius et Spiritus Sancti.
dik il-kafe les dun grejbil, issa tħallih xik saħ tas-soltu. Waqt li kont qed il-qaddes ġie xi ħadd tisaqsi għalija. Sa fejn naf jien ma ġie ħadd. Żgur ma ġie ħadd. Issa kieku ġie xi ħadd ma kontx ngħidlek. Ma forsi ġie xi ħadd ifittixni, inti ma kontxaw, illargajt mis-sagristija u telaq il-barra. Jekk ġie xi ħadd u ma rajtux, waqt li kont qiegħed niġbor għax il-bqija il-ħin kollu hawn, issa ħanġiblek il-kafe għax xik saħ. Ma tajt inqala xi ħaġa. Forsi xi ħaġa serja. Hemm xejn jeħtieġ nagħmel. Dik li nagħmel għamiltu. Issa nerġa' mmur għandhom ma' missiera żgur. L-aħħar li mort missiera milli ċara li ma jridwinx aktar ma nabiebu. Id-drawa l-tarbija malli titwieled trid titgħamel. Ma tajt x'seta ġara. Grazzi tal-kafe. Li weduni li t-tarbija kelli nammidajjen. Sera ġabdilhom għabdu li ċaħat ieħor biex jammedilhom. Jew marru jagħmlu r-raħal ieħor imħabba l-ħajdub tan-nies. Tansew ma ġara xejn, laqwa li t-tarbija titgħammed. Tajt li t-tarbija semmewha għal San Vincenz il-qaddis tal-ħlas it-tajjeb. Fit-tfuliti jekk kienu jsemmuhom li trabi. Imma dan misteru kif ma ġew qalu li xejn. Il-missier nifhem li mhux se jiġi jgħid li xejn. Qalbu jibsa dak ir-raġel. U żgur li mhux se jħalli lil martu tiġi tgħidli. Imma Sużanna kif trida tiġi tgħidlek dun grejbil. Għadha kemm ħelset tittistrih ftit l-ewwel. Imqara ftit ġranet. Nittama li wara dan kollu li provajt nagħmel nerġa' nara lil Sużanna u l-tarbija tagħha maqudin flimkien familja waħda. Din Sużanna. Idħol, Sużanna. Għaliex u daqsek kattiv fil-bniedem. Ikkalma, Sużanna, ikkalma. Ejja, imxi fil-ċina għal Kontet nittama fġejjini aħjar. F'ħajja iktar kwieta mill-li kelli sissa.
Susanna, ejja bil-qiegħda. Għandek bżonn ta' ħafna mistriħ. M'intix qada li titħabba tal-issa. Mhux biżżejjed irrifinaw li ħajti. Irrifinaw tat-tarbija wkoll. It-tnejn b'daqqa irrifinaw. Disa xhur konti li nitħejja għal din it-taqala. Li nħoss il-benna u l-imħabba tagħhom. Li nkunu. U soffrejt dawn id-disa xhur. Imma naf li kont sa nkun ħinja li wassalt titqala kontra kull parir li tawni dawk li ma rudinix nasal. Susanna, kalma. Naf li qudiem ċerti realtajiet tal-ħajja anke l-klim tal-qalb huwa dajjef. Anzi, kważi banali. Kien inħossni bħalissa qudiemek. Banali. Ma nafx kif qed nesprimi ruħi. Ma nistax nemmen aktar fil-bniedem dun grejbel. Mux tassew kif qed int li l-imħabba jaqwa mill-liġi. Mux tassew. Ġieli smajtek tajdu b'vuċi għolja ma fuq il-pulptu dan id-diskors. Oġobni li smajtu. Kontat li ma nafx kif isser. Min fejn ġibtu? Min daħalulek f'moħħok? Xi prova għandek? Mhux veru. Dan kien kliem li ġibtu mill-kotba. Mejjed, fimt? Il-klim. Mhux veru. Tajt, mhux veru. Xi tfisser il-liġi? Tfisser kif tidher f'għajnejn in-nies, kif irridu jkunu biex jilqgħu u tkun waħda minnhom bħali. Imħabba m'għandix sibi, għadek m'għandu ngħid dun grejbel. Taf li qiegħed tgħix bisħab, x'tom l-imħabba. Jekk mixejna aħjar minn xi ħaġa li titrabba fil-moħħ fl-eluq tal-qalb. U min se jitwaħħal fil-form tal-qalb. Strih, Susanna. Strih. Dawn il-keddet ma jagħmlulekx tajjeb. Erdu lili bit-tarbija tiegħek. Dak li għamlu. Erduni. Ma badan li ġarġiex najx. Isma'ni, Susanna. Isma'ni, waġib. Tarbija twildet. Twildet. Naf li ħajja. Tifel. Jew tifla. Ma nafx. Ma nafx. Ma nafx jekk kellix tifel jew tifla. X'ġifieri ma nafx. Imma x'ġar biex ma tafx. Għadu għili. Għalli twildet għadu għili. Tabtom biex naraw biex nżomma ma marru biex it-temmija. Ma nitux. Għadu għili għalli twildet. U għad ma najta. Smajta tikbi. Għadu għilek.
matul in-nar u l-lejl tixenna u titniet tixtieq u trid għal xejn fejn inti jibni li ħlomt f'lili sbir l-univers imżewwa mingħajrek xejn ma fih fittixtek kull filgħodu ma dalam minnu fih fittixtek fil-għaxija ma l-lejl tifinni fih għal xejn kull jum jittawwad il-qamar tul il-lejl jekk iġġerejt u għadni niġġerja ma nafx fejn dil-kelma li tinstema u jien ma nara fix id-damdam ġew id-nejja u jien ma nifinix ma ġġeddidniex rebbija fis-sajf ma nafx nistrieħ m'hemmx tama fil-ħarifa fix-xitwa ġorni rriħ ix-xemx tal-għodwa tiegħi il-kura tad-dejn il-qama tal-lejl tiegħi u n-nar ta' bajnejk il-wajda tal-ġnien tiegħek li dak il-wied sabiħ il-kliem ma nuġġu f'omma kull kliem li kanta rriħ sejjaħtlek biex tweġibni kull isem li nafih għajjat sakemm smajt leħni idamdam kull imkien staqsejt għalik li kontra u ma weġibni ħadd fittixtek fil-bliet kollha u ma ltqajt miegħek qatt inqalam minn ġo fija jax-xewka tal-ġien u l-ħadd ma ngħid lejla tas-sigri tagħna xfih li miet il-qalb ittek-tek mingħajr ma femet xejn li miet il-qalb li tħabbat mingħajr ma X'tatajt fuq Dun Grejbil? Alla ħames ma kien xogħol li kien tal-għajnuna meta kellha bżonn meta int kaċċejta. Mux jien keċċejta, imma int u jien. Itneqbilna li kienet se tkun taxkila għalina mal-ġirien u r-raħal kollu. Mela ammetti, int ukoll itneqbilna fuq il-ħaġa. Minnu li qed ngħidu Grejbel. Ekku, sewwet tajt. Jien kont lest nilqa' t-tarbija bidejja miftuħa. Mhux biss għax din id-dar minqosa xejn u kbira. Iżda x'bekk kont ngħid lilek Sużanna tibda ħajja ġdida. U biżwieġ tagħna kont insir missier it-tarbija wkoll. Tibsax Sużanna, tibsax iż-żmien ifejjaq hekk kienet tgħid il-mama. Isma' inti trid nerġa' nitlaq il-barra biex ma nismax treddin iżjed. Mela iskot, issa dak li sar sar. Ħadd mu se jerġa' jibdlu. Minti kien imissek insistejt biex issir taf min se jrabbija tarbija. Għalfejn, dik it-tarbija aħna ma nafuwiex, qatt ma konna nafuha. Walla ma tafx il-missiera qasant għalfejn tkun taf lin-nanniet. Miġġi. Reġaġi. Mejn reġaġi. Mitidu jiġi qassis. Tiftaħlux, ġej għamela. Tajli qalbi li għandu nittama. Musa li għabbi asħaq għalaj il-nis. Jisamu niftaħlu għajli tri.